Matul l-ewwel 9 xhur tas-sena l-pensjonanti Maltin u Awċin ħadu flimkien kważi 21 miljun euro aktar mill-istess perjodu tas-sena l-oħra. It-tielet żieda li tal-Gvern għal din is-sena waslet biex il-pensjonijiet kienu il-fattur ewlieni għaż-żieda fin-nefqa soċjali fl-ewwel 3 kwarti tal-2017. Statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika irrapportat li fl-ewwel 9 xhur intefqu kważi 27 miljun euro aktar fil-benefiċċji soċjali meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena l-oħra. L-NSO spjega li l-benefiċċji kontributorji ammontaw għal ftit aktar minn 611 miljun euro, 4.5% aktar mis-sena l-oħra. Fin-nefqa tas-Sigurtà Soċjali kienet irreġistrata wkoll żieda fil-pensjoni tar-Romol li ammontat għal kważi 4 miljun euro u l-bonus kontributorju li żdied b'aktar minn 2 miljun euro. Il-benefiċċji mhux kontributorji żdiedu wkoll bi kważi 0.5% u fl-ewwel 9 xhur tas-sena ammontaw għal kważi 142 miljun euro. Fost l-oħrajn il-pensjoni tad-diżabilità żdiedet b'2 miljun u 200 elf euro, filwaqt li l-in-work benefit u l-benefiċċju għall-għajnuna medika żdiedu b'9 miljun euro kull wieħed. Anke n-numru ta' nies li jirċievu l-benefiċċji kontributorji żdiedu fejn il-pensjonanti żdiedu bi ftit aktar minn 2000 biex sa Settembru li għadda ammontaw għal aktar minn 50,500 persuna. Dan filwaqt li n-numru ta' nies li rċevew il-Children's Allowance laħħaq il-ftit aktar minn 41,000, tnaqqis ta' kważi 1,500. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.